Tfal bejn 8 snin u 16 sena b'abiltajiet differenti inġabru f'Għawdex għal esperjenza sportiva illi marret lilin mit-taħriġ tradizzjonali l-iSport Training Camp illi jittella fil-padiljun sportiv u akwatiku. Serva mhux biss bħala spazju ta' taħriġ fl-awm, iżda wkoll bħala pjattaforma ta' appoġġ u għaqda l-familji, b'enfasi fuq l-importanza ta' rwol tal-ġenituri fl-iżvilupp ta' dawn iż-żgħażagħ. Il-kamp illi sar bejn it-23 u l-25 ta' Jannar laqqa 16 il-familja u kien organizzat mill-Malta Trust Foundation bl-appoġġ tal-UEFA Foundation b'kollaborazzjoni mal-Kumitat Paralimpiku Malti u l-Ministeru għal Għawdex. Il-Chairperson tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Kuliropreka, qalet li parti ċentrali mill-programm kienu s-sessjonijiet ta' taħriġ professjonali. U din hija t-tielet training camp fejn kellna coaches mill-Federazzjoni Nazzjonali Taljana Paralimpika fejn trejnjaw l-tfal tagħna u trejnjaw ukoll il-coaches tagħna. Imma tlajna ġo Għawdex biex dat tfal ikollhom l-esperjenza ta' din il-pixina meraviljuża ta' dan l-ambjent prima kwalità li verament għamilna gburin li għandna dil-faċilità ġewwa pajjiżna, imma wkoll u din verament importanti. Is-sens ta' konnessjoni li għamlu il-parents, il-ġenituri u t-tfal bejn. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kumitat Paralimpiku Malti, Julian Bajada, għal li dan il-kamp offra lil ġenituri opportunità unika biex jiltaqgħu ma' familji oħra li jgħixu l-istess esperjenzi u jifhmu l-isfidi ta' xulxin. Għal il-grupp ta' atleti kien wieħed divers ħafna. Għandna tfal f'diversi diżabilitajiet kemm viżwali ġifieri jistgħu jaraw pereżempju jew jistgħu jaraw ftit. Għandna wkoll atleti bħali wkoll li għandhom dak li nsejħulu diżabilità fiżika, pereżempju ma jkunux jistgħu jużaw saqajhom, jistgħu jużaw id wieħed biss, ikun hemm iktar disabilities ikunu iktar komplessi, jkollhom combination ta' kemm dak li nsejħulu l-lower body u l-upper body, jiġifieri jkollhom impairment tal-mobilità jew mit-twelid jew nkella jkun hemm xi komplikazzjoni medika jew xi inċident. Il-Ministru għal Għawdex, Clint Camilleri, għalli dan il-kamp huwa eżempju ċar ta' kif il-faċilitajiet sportivi f'Għawdex qed jintużaw biex jinħolqu opportunitajiet konkreti għal tfal Maltin u Għawċin.